il-bniedem u maħluq minn ġisem, psike u ruħ. ġisem dajjef li jimrat, li jikkonsma lilu nnifsu bil-mod il-mod, psike jew aħjar moħħ bl-emozzjonijiet kollha li l-moħħ u l-qalb jġibu magħhom. Emozzjonijiet li naturalment lilna iwaqqawna ħafna drabi dawn il-għaliex ma nafux fejn se nagħtu rasna, u ruħ hija il-parti spiritwali. Naturalment ix-xitan jittanta lill-bniedem fit-tliet dimensjonijiet tiegħu. Jittentaħ fil-ġisem, jittentaħ fil-psike, jittentaħ fil-ruħ. U riflessjoni li qegħdin nagħmlu llum f'din il-quddiesa huwa l-attakk tax-xitan fuq il-psike tagħna. Fuq il-moħħ u fuq il-qalb. Moħħ li ħafna drabi m'għandniex kontroll fuqu, qalb li ħafna drabi tiġri bħal żiemel tfrattat mingħajr ma nistgħu illaħqu magħha. Wekku allura li nsibu ruħna tant drabi imweġġajn, iddisturbati, neqsin minn dik il-libertà interna li suppost aħna niġġieldu għaliha. Ħajja tagħna hija mimlija biża', hija mimlija panic, hija mimlija tensjonijiet, ansjetà, tandrabi l-jieri ma nordux imħabba il-moħħ jkun qiegħed jaħseb fuq xi ħaġa anke tal-passat li tkun għaddiet. Inħossu sens ta' ħtija ukoll jekk nafu li l-mulej jkun ħafrilna. Imma nibqgħu nħossu l-istess is-sens ta' ħtija. Skoraġġiment li hija xi ħaġa komuni ħafna. Tieħi l-qalb, delużjoni. Inħossuna mwarbin, mhux maħbubin. Inħossuna riġettati. Weħidna għax ħadd ma jifhimna. Din hija is-sitwazzjoni ta' ħafna, anzi jiena ngħid tal-kol kemm aħna min ftit u min ħafna, min illum u min għada. Imma nkun ngħaddu minn dawn il-momenti meta inweġġaw xi ħadd weġġana. Missa għaddiet, għaddew ġranet, għaddew ġimgħat, u inta dik taħseb. Ħarsu lejn id-dixxipli ta' Emmaus. Kienu mexxin lejn Emmaus delużi, frustrati,
imdejqin, irrabjati għax konna nistennew ħaġa u sibna ħaġa oħra. Inħarsu lejn Ġesu stess fil-Ġetsemani. ħassu waħdu tant li mar jfittex il-Pietru u sabu rieqed. ħass dwejja kbar. tant li jereq l-araq tad-demm. ħass il-biża' u qalu huwa stess għandi qalbi mbeżza tal-mewt. Ma din hija r-realtà. Ir-realtà tagħna l-koll. U tgħiduli imma x-xitan x'jidħol? Hawn jidħol il-psikologu, jidħol il-psikjatra, ma x-xitan. ċertament ma rridux ngħidu li kull ma jiġri madwarna jkun ġabu x-xitan. Le. Imma x-xitan japprofitta ruħu. Meta jara li hemm dufija, fragilità, u jattakka hemm fejn hemm id-dufija, fejn hemm il-fragilità. Għax hemm huwa iżjed faċli illi jirbaħ. U allura aħna nippruvaw ħafna drabi nħollu il-problemi u it-tensjonijiet tagħna bir-raġunamenti, bl-argumenti ma' nfusna, bil-pilloli, xejn ħażin, ma mhux biżejjed. Dak li jista' jgħinna huwa Ġesu. Huwa Ġesu li jippreżenta ruħu qudiemna biex jagħtina l-paċi tiegħu. Ċejt nagħtikom il-paċi, mhux il-paċi li tagħtikom id-dinja, imma l-paċi li naf nagħtikom jien. Ġesu li ġie qudiemna u jgħidilna l-paċi magħkom. Jerġa' jistedinna għall-libertà interjuri tagħna. Mulej ħu fidejk il-biża' tiegħi. Ħu fidejk ir-rabja tiegħi. Mulej ħu fidejk dak kollu li qiegħed jfixkilni fil-mixja tiegħi. Ma jfissirx li allura il-fejqan se jsir mill-ewwel. Jistgħu wkoll jagħmlu l-mulej mill-ewwel, ma mhux fin-normalità. Ma bil-mod il-mod nibdew inħossu l-paċi is-saltan fil-qalb tagħna. Għażant il-lejla induru lejn il-mulej. U fidejk mulej impoġġu id-dufija psikika kollha tagħna. Il-fragilità tagħna. Fidejk impoġġu mulej id-dwejja, il-biża', ir-rabja.
fidejk mulej jimpoġġu dawk il-momenti meta nħossuna waħidna. Dawk il-momenti meta nħossuna dajfin. Għax kif kien jgħid San Pawl, hija fid-dufija tiegħi jiena nsib il-qawwa. Ibad fuqna l-lejla mulej l-Ispiritu Qaddiż tiegħek biex permezz tal-Ispiritu tiegħek jirnexxielna insibu minn ġdid il-libertà interjuri tagħna. Jqumu bil-wifa u nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu Santu tinżel fuqna il-koll. Għaddirka ta' żejt ħalli il-mulej permezz tal-qawwa tiegħu jagħtina il-forza kollha illi tonqosna, il-forza fiżika, psikoloġika u spiritwali.